Hello boys, illum sanfakarkom ftit kif insibu iċ-ċart minn fuq il-blog bħal ma għandna l-homework tal-Easter. Mela l-ewwel net ħansibu l-Internet Explorer jew il-Google Chrome u ħanikdbu l-address tal-blog. Meta ħanidħlu fija iridu nsibu il-post li poġġiet il-miss dwar l-Easter homework. Jekk inniżlu l-isfel, se nsibuha propju hawnhekk. Protected Easter Fun Homework. Jiena fil-każ tiegħi diġà poġġejt il-password biex inkun nista' niċċekkja li taħdem. Li għandkom tagħmlu intom huwa li fil-kaxxa fejn hemm miktub password tridu tikdbu dik il-password sigrita li jiena ktibtilkom fuq il-karta tal-homework. U meta nafsu okay, se titlalkom il-post bħalma qiegħda tiegħi. Once li intom għandkom din, se tafsu fuq il-link li għandkom. U dan se joħodkom f'page oħra, il-page tal-box.net. Malli jintkom tiġikom din il-page, ħati klikjaw download. U għaw minnkom illi taħta jiġijom sentenza ma tiġikomx bħal tiegħi, isaqsikom tridux tissejvjaw jew le. U f'dak il-każ intom ħati klikjaw save. Meta tkun lesta, x'ħan għamlu ħan ara min jiftakar. Mela, tajjeb ħammorru fuq l-start button. Computer insibu downloads u hemmhekk aħna rridu nsibu ċart li jisima Easter Fun. Intom għalikom iktar faċli ssibuha għax m'għandkomx ħafna affarijiet però hawnhekk qiegħda. Double click fuqha tinfetħilna iċ-ċart u tista' tibdew il-homework. Jekk ikun hawn xi ħadd li għandu bżonn ta' xi ħaġa oħra, todux tiddejqu kemm tibatuli email u nkun nista' ngħinkom.